ta' tmeninijiet taħt ukoll late 80s u anki middle 80s illi soffrew ta' bombi u violenza wkoll li kellna illi min għamlu għall-laburisti li kienu fil-gvern. Jew kien hemm minnu interessat illi b'xi mod jew ieħor jiddistabilizza l-pajjiż. Ġifieri kellna storja aħna li hija mħalta, għandna storja politika ta' gvernijiet differenti li naħseb nagħmlu tajjeb kieku iż-żewġ gvernijiet sija l-Partit Nazzjonalista, sija l-Partit Laburista fejn naqsu lil poplu jgħidu isma' wasal iż-żmien aħna li jkollna fuq dan l-iskambju għalmenu ngħidu isma' żbaljajna ħalli verament nibdew it-triq tar-rikonċiljazzjoni nazzjonali. Ma taħsibx li huwa tard wisq issa biex nagħmlu l-istorja ta' tmeninijiet lil min irid jismagħha b'mod kif għandna nagħmluha. U tas-sebgħinijiet u tas-sittinijiet. Jiġifieri lejn ma ngħid qatt mhu tard wisq, l-importanti li aħna ma nistħux ukoll mill-passat tagħna. Ġifieri narġa' ngħid, il-passat tagħna hemm passat li huwa glorjuż, hemm passat bħal tal-Partit Nazzjonalista li huwa inqas glorjuż, jew inkella mhu glorjuż xejn. Aħna m'għandniex bħala partiti politiċi qed ngħid fejn inqasna lill-poplu tagħna għandna ngħidu l-inqasnieh. Nixtieq nkun naf il-veduti tiegħek dwar l-edukazzjoni u s-saħħa pereżempju daw li kienu wkoll akkwisti fil-passat li tista' trod grazzi lill-gvernijiet laburisti. X'inhu mal-veduti tiegħek illum dwar Illum qiegħed ngħid jiena fil-manifest elettorali illum għandna mmorru għall-miri ta' Lisbona. Dik hija waħda wkoll vantaġġi li għandna fis-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea li hemm standards u miri speċifiċi li rridu nilħuhom. Ġifieri x'inhu ma dawn? Meta tara li aħna qegħdin taħt nett f'dawn il-miri tal-Lisbona. Eżattament, ġifieri aħna rridu nagħmlu sforzi ħafna kbar, għandna l-kwistjoni ta' bini ta' infrastruttura. Din ukoll il-propaganda li ngħatat waqt il-kampanja elettorali li b'daqshekk qed nilħqu xi miri stabbiliti fl-Lisbona. Again, narġaw nagħtu niffaġġjaw xi ħaġa nagħtu impressjoni meta r-realtà on the ground mhijiex dik, ġifieri din knowledge-based society. Il-kwistjoni kollha tal-lifelong learning illi aħna it-training kontinwu tal-ħaddiema tagħna biex ikun hemm meta hemm il-mobilità anke jintilfu il-jobs ma waqgħetx id-dinja, inti jekk tibqa' ittrenjat, inti jekk għandek ukoll fil-pajjiż is-sistema u l-inċentivar tal-lifelong learning, allura inti se jkun iktar faċli għalik li minn dan il-ġob taf issib ġob ieħor. Fuq il-kwistjoni tas-saħħa l-istess ħaġa. Huwa tajjeb għandna llum sptar modern. Imma il-poplu tagħna sptar modern f'dak li huwa bini irid jara. Jew irid jara wkoll illi s-servizz li aħna nagħtu tas-saħħa huwa wkoll up to standard ta' dak l-istess livell li għandna fil-bini. U dawn huma aħna challenges, sfidi illi kontinwament jien ngħid kull gvern u aħna bħala partit u qed ngħid anke fil-manifest elettorali tiegħi rridu naħdmu anki mas-settur privat. Għaliex il-gvern irid jipprovdi fil-qasam edukattiv, fil-qasam anki tas-saħħa, fil-qasam anki ambjentali, li rrid iżomm dawn il-miri u rrid iżomm dan is-safety net, dawn is-servizzi tal-ogħla kwalità. Imma mbagħad hemm is-settur ukoll tal-Knisja li qed tagħti wkoll il-kontribut tagħha, partikolarment fil-qasam edukattiv, u hemm ukoll is-settur privat li għandu l-iskejjel ukoll pubbliċi. Ġifieri aħna għandna ninkoraġġixxu kontinwament bħala Partit Laburista lil dan is-settur privat li nħobb insejjaħlu huwa id-dinamika tal-ekonomija Maltija. Dr. Abela, tħoss li dawn l-aħħar 20 sena nibtu problemi ġodda nsejħilhom li qegħdin fostna u li sfortunatament mhux qed jiġu indirizzati mill-gvern preżenti? L-ewwel nett llum donnu ħadd ma jsemmiha u inna snin ma semmuha. L-ewwel nett għandna fil-pajjiż il-valuri aħna. Sa ftit żmien ilu konna ngħidu aħna il-valur tas-solidarjetà soċjali li inti tgħin u għalla ħares dak huwa prinċipju soċjalista u għalla ħares aħna bħala partit kontinwament ma nfakruhx il-valur tas solidarjetà soċjali. Għandek imbagħad id-drittijiet u l-obbligi tal-maġġoranzi, però mbagħad għandek faxx ieħor fis-soċjetà tagħna dilli inti tant tajjeb sejjaħtilha ir-realtà ġdida li żviluppat illi hemm drittijiet li jitwildu għal minoranzi. Jiġifieri illum fil-waqt li aħna bħala stat għandna ninkoraġġixxu nsaħħu aħna l-valur tal-familja fis-sens li aħna l-familja tibqa' l-pern tas-soċjetà Maltija. Għandek inti familja li hija dgħajfa, għandek soċjetà li hija dgħajfa, għandek stat li huwa dgħajef, però ma rridux ninsew li qed jitwieldu dawn ir-realtajiet ġodda. U jien niftakar u nfakkar nixtieq